Il-pika bejn is-sindku ta' Ħaddingli Raymond Xkembri magħruf bħala kanvażer ta' Silvia Xkembri u l-viċi sindku Sandro Zoppardi li jaħdem ma' Ian Borg issa laħqet livell ġdid. Dan hekk kif l-aħħar jiem Ian Borg ħad deċiżjoni li jkompli jnaqqas is-saħħa tas-sindku. Issa saħansitra ħadlu minn taħt idejh diversi proġetti ta' toroq fil-lokalità. Dawn il-proġetti suppost kellhom ikunu iż-żiemel tal-battalja ta' Sandro Xkembri li qabel l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tgħid kemm ftaħar bihom. Flimkien mal-Aġenzija l-Infrastruttura Malta tkompla l-proġett ta' riġenerazzjoni taċ-ċentru tal-lokal fejn qed jitniżlu l-wires u s-servizzi fit-triq San Rocco, triq id-Dejqa, triq il-Kunċizzjoni u triq il-Parroċċa. Madankollu dawn il-proġetti ma swew għal xejn, bad Zoppardi jitlef is-sindakat u postu ħadulu Raymond Xkembri. Issa bħal proġetti oħra li bdew fil-leġislatura ta' qabel dawn it-toroq baqgħu nofs xogħol u bla ebda progress għal xhur sħaħ. Fost dawn triq id-Dejqa, triq il-Parroċċa u triq Ġużellu l-Mercer fejn joqgħod Sandro Zoppardi. Mhux b'kombinazzjoni li f'dawn it-toroq abbandonati rispettivament wieħed isib l-uffiċċju ta' Ian Borg, il-Gażin tal-Partit Laburista u r-residenza ta' Sandro Zoppardi. Ma dawn ukoll tiżdied triq il-Kunċizzjoni li ilha aktar minn sena maqluha u misra Frenċa Bela li jinsab fl-istess żona. Ovvjament l-abbandun ta' dawn il-proġetti wassal għal pressjoni fuq Ian Borg mill-votanti tiegħu tant l-Infrastructure Malta spiċċat ħadet dawn il-proġetti f'idejha minn id il-Kunsill Lokali. Il-Ministru Ian Borg saħansitra bat ittra lir-residenti kollha botta lill-Kunsill Lokali fejn jgħid li għall-aħħar xhur ħalla f'idejn il-Kunsill Lokali u l-entitajiet rispettivi sabiex jaslu jaħdmu flimkien fir-raħal. Din il-mossa xejn ma niżlet tajjeb man-nies tas-sindku li fil-midja soċjali bdew ixerdu messaġġi fejn ifakru lir-residenti li sa mill-elezzjoni li għaddiet il-Ministeru ta' Ian Borg naqqas drastikament il-ħaddiema tal-Gvern li kienu qed jaħdmu f'din il-lokalità. Fil-fatt minn wara l-elezzjoni, il-ħaddiema tal-Gvern f'Ħaddingli għadhom jidhru biss jassistu fil-proġetti tal-Knisja, fil-proġett quddiem il-ground tal-futbol u fil-proġett tal-bini tal-Scouts li għalih Ian Borg poġġa lil Sandro Zoppardi bħala supervisor.